Um il bdewa u mal-kustodji ta' dinja tagħna. Dan s-sosni il-President tal-Aqda TV Melkin Borch f'konferenza li saret fil-Parlament is-Sibt fil-Odu għal-jum dinji tal ikel fejn spikta dritt baziku li kull bniedem għandu jkollu aċċess għall-ikel bnin u l manadif U kompla jitkellem fuq kif il-bdiwa għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-policies fuq l-ilma, ikel u rizorsi agrokulturali. Dan għalix u xumma jahdmu ta' kuljum sa ikunu jistaw waslu ikel frisk l poplu Malti. Wast koll li l-bdiwa jirgdu jiprovdu ikel sikur għal maltin anke li jiġi importat minn barra minn xtutna. Fid-diskors tijaw il-prezidenta la tkellem u koll dwar id-difikultajiet li l-taqaw il-bdiwa li inkludu l-accessibilta għall-ilma U l-fatt li l-ilma li jiġi mid drenaċ li jissejjaħ clean water jiġi maqsuma individwi li ma jużawx għall-produzzjoni tal-ikel. Dan kif insista li dan l-mandu jkollu maċċessa li il-bdiwa bis e kif il-bdiwa dejjem fitxew modi id-vari fuq kif se jużaw il-ftit il-ma li juma għandhom sabiex jużaw juzaw fluċuħ raba tagħhom. A parti dan kollu u tenna u kolli il-bdiwa għandhom u kunu provduti bi gwida fuq kif jintu il-ma b-mot Prezenti għal din il-laqa kolli il kellima l-agrikoltura u s-sajt tal partit nazjonalista Toni Bedzina u il kellima l-akkomodazzjoni soċjali u għaffordabli u ġlida kontra l-faqar Ivan Bartolo. Fid-diskors tagħhom it-tnejn li huma tkellmu fuq l-importanza tad-diskussjoni rigward il-faqar globali u s-sikurezza li kull individwu jkollu l-aċċess għall-ikel u li l ilma ta' kuljum. Fid-diskors tiegħu Toni Bezzina tkellem fuq id-diffikultajiet li naffaċċjaw bħala pajjiż fejn tidħol l-agrikoltura e kif pajjiżna għandu nuqqas ta' ilma u art agrikola u tenna li għandna nifukaw fuq allokazzjoni ta' fondi kemm ma' sajjeda kif ukoll għall-bdiewa e kif għandna l-investiment fis-settur tal-agrikoltura. Minħatjaw Ivan Bartolo diskuta l-fat li madwarna hawn ħafna individu li mandom xaċċessa li kell bnin ta' kuljum li jirriżulta f'nuqqas ta' sigurta. U għalek li għanna għamlu għazlit produttivi f'dan il-settur tant importanti. Dan fil-waqt li appella sabiex ma' jisirx ħela ta' ikel fejn fakkar fil-proposti li ressaq fil-parlament il partit nazjonalista. Għabbozz tal liġi li fuq innu nuqqas l-ħela ta' ikel u sabiex biex li l kupru u donazzjoni ta' ikel zejjet għall-iskop ta' solidarieta' sociali fosto